Taħt il-patronċinju distent tal-President ta' Malta nhar is-Sibt 25 ta' Frar fit-8 ta' filgħaxija fil-Knisja Parrokjali ta' San Pietru fil-Ktajjem f'Birżebbuġa, is-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birżebbuġa se tippreżenta l-oratorju sagru korali Divo Petro. Dan l-oratorju mużikali sagru korali iħaddam fih diversi talenti fosthom dak ta' Maestro Rejxi Berras li ħaħsib il-mużika tiegħu fil-waqt li l-lirika hija ta' Sebastian Saliba b'riċerka u b'referenza biblika ta' John Saliba. L-oratorju ndaqqa l-ewwel darba fl-2021 f'nofs il-pandemija fil-Katedral tal-Imdina taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta fl-okkażjoni ta' 30 anniversarju tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birżebbuġa. Barra s-sem tal-Banda Birżebbuġa li se tkun taħt id-direzzjoni tas-Surmaz Direttur Maestro Michael Bugelli se jieħdu sem il-kor Mirabitur taħt id-tmexxija ta' Maestro Mario Attart, il-kor ta' tfal Vuċijiet Vittorjani taħt id-direzzjoni ta' Maestro Giulia Grima, l-alto Pamela Bezzina, it-tenur Charles Vincenti u l-baritonu Luis Andrew Cassar. Wanjus attenda l-waħda mill-provi fejn iltqajna mal-President tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birżebbuġa, Alexander Caruana, u spjegalna għaliex inħass il-bżonn li jerġa' jiġi ppreżentat l-oratorju Divo Petro. Dana ħaġa jindaq propju għaliex meta daqqejnieh fis-sena 2021 minħabba r-restrizzjoni tal-pandemija ammont ta' nies ma setgħux jattendu għax kienet m'għandhomx iċ-ċertifikat tal-vaċċin u għalhekk għamilna mezz li nerġgħu nduqgħu din id-darba fil-Knisja Parrokjali ta' Birżebbuġa fejn jien nħeġġeġ il-poplu ta' Birżebbuġa dawk kollha li japprezzaw dat tip ta' mużika biex jattendu propju f'din il-ġimgħa li qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Katedra ta' San Pietru.